Eduka Sport ma' Anna Maria Gazz. Nselmilkom eżis semmija ta' RTK 103 nilqakom għal programm ieħor Eduka Sport fejn f'dan il-programm kif tafu nlaqakom ma' diversi personalitajiet illi ikunu qegħdin jagħtu kontribut lill-isport u l-attività fiżika f'pajjiżna. Illum fl-istudios miegħi għandi lil Mark Spiteri, ma' Mark se niddiskutu kemm is-self-defense kif ukoll l-arti marzjali. Mark, grazzi li jogħġbok is-sibħin tiġi magħna hawnhekk f'dan il-programm u nitolbok tintroduċi lilek innifsek mas-semmija tagħna. Grazzi tal-istedina l-ewwel net. Mela Mark Spiteri, fundatur ta' Akkademja tal-Arti Marzjali, Malta Self-Defense Academy, u l-instructor prinċipali f'din l-iskola. Kif konna ċans nitkellmu fl-arti marzjali minn kont żgħir, żagħżugħ tista' tgħid, bdejt nittrejja l-arti marzjali fil-bidu tat-teens, tista' tgħid. Mbagħad progressajt ovvjament biex illum nagħallem kemm tfal u kemm adulti b'mod regolari ġewwa Santa Vedra. U kif beda dan l-interess tiegħek? Meta kont żgħir l-iskola ta' finti kun hemm dawk l-isports tal-iskola waqt il-PE dejjem ġobni sport individwali għalkemm provaj sports bħal football, hockey niftakar, handball, konna nippruvaw ħafna sports. U dejjem kien joġobni sport individwali tista' tgħid. Meta kont żgħir niftakar naraw il-programmi tal-martial arts ta' Bruce Lee u hekk fuq l-istazzjonijiet televiżivi Italjani u kienu joġbuni, kont napprezza il-moves li jagħmlu, l-movimenti fast li jiddefendu ruħhom, id-disciplina u hemmhekk qisu kien nibet fija dak l-interess. U bat iktar tard fil-ħajja kien hemm inċident waqt festa partikolari fejn spiċċajna qisu fi ġlieda żgħira, nista' tgħid hekk, u realizzajt li kelli bżonn niddefendi ruħi għax ma kontx naf mbagħad nagħmel u kien hemm klabb tal-isports tal-martial arts day fejn dak iż-żmien kont noqgħod mal-ġenituri tiegħi u minn hemm inktibt u isek you never look back kif ngħidu qatt ma tħares lura minn hemmhekk bqajt għaddej tagħmel sports ieħor ma' żminijiet ovvjament, imma da baqa' kif qatt inti fil-bidunet jiġi parti regolari, parti minn ħajtek tista' tgħid fil-każ tiegħi almenu. Sewwa. Forsi għal-benefiċċju tas-semmija tagħna din insemmu żewġ termini, arti marzjali, self-defense. Ma nafx forsi nistgħux nispjegawhom it-tnejn li huma. Arti marzjali kif nistgħu ngħidu hemm ħafna taħta sewwa isu umbrella biex niftiehmu. Ma arti marzjali hija training strutturat b'kurrikulu normalment jew sillabu tista' tgħid fejn bniedem jitgħallem kif jiddefendi ruħu. Il-kelma tiġġieled ma tantx toġobni bil-Malti, ma fighting art bl-Ingliż sewwa għax tiġġieled għandha konnotazzjoni ħżiena. U dak hemm ħafna, hemm judo, karat, kung fu, kickboxing, dak huwa il-parti bil-kelma arti marzjali. Is-self-defense huwa l-oġġett prattiku biex inti tiddefendi ruħek, ġifieri. Qabdek minn spaltek, qabdek minn idejk, qabad timbuttak ma' ħajt, ma' karozza. Dak huwa l-parti self-difiża personali jew self-defense. Ġifieri l-arti marzjali nara huwa vjaġġ jien fejn bniedem jagħmel numru ta' snin twal, jittrejnja u jidħol f'dik il-mentalità ta' training. U self-defense huwa qisu l-odda, it-tul biex inti tiddefendi ruħek. Jingħaqdu fl-imkien ovvjament biex dak li jkun jitgħallem jgħix ħajtu b'dak il-mod. Sewwa, inti semmejt l-arti marzjali u semmejt kategoriji differenti, judo, ġifieri inti xi ħadd li jitħajjar li jagħmel daw it-tip. Irid jagħżel mill-ewwel waħda jew meta tkun żgħir pereżempju tista' tesperjenza kollha kemm huma. Meta kont żgħir ma kienx hawn l-aċċess tal-internet bħallum sewwa, ġifieri jiena fil-Kastija kif qed fil-bidu kien hemm klabb fejn kont noqgħod mal-ġenituri u mort hemmhekk. Kont naf l-instructor, kont naf li huwa instructor kapaċi tajjeb u mort hemm. Illum wieħed jista' jagħmel riċerka kif ovvjament żgur in-nies jagħmlu u dak li jiena il-parir tiegħi huwa li tara jekk tagħżel arti marzjali li tappella lik mela hemm arti marzjali mitfuqin iktar fuq l-idej, bħal pereżempju l-boxing sewwa. Martial arts li huma iktar bbażati ġlied mal-art, grappling. Hemm martial arts jużaw ħafna s-saqaj, hemm martial arts iktar marra tal-kompetizzjonijiet.
hemm martial arts bħal kung fu iktar ibbażat fuq id-difiża personali iktar milli. Allura dak li jkun jiena l-parir tiegħi u ngħidha lil ħbieb, ngħidha lin nies tal-familja, għażel l-isport jew martial art li jogħġbok. L-istess bħal meta nażlu sport taqbax l-ewwel wieħed li tara ħammur da. Le tara li jappella lik u li forsi anke inti tista' tagħmlu b'mod iktar komdu. Sewwa, jiena nħobb li f'dan il-programm naqsmu esperjenzi ma' semmija tagħna okej li kulħadd jaf li l-isport fi ħafna benefiċċji, l-attività fiżika tgħinek tgħix aħjar, però ħafna drabi dak li jkun jgħidlek huwa ħafna teorija, ħafna klixés imma jiena rrid nara eżempju prattiku. Inti Mark fil-ħajja tiegħek l-involviment fl-arti marzjali fis-self defense. Inżaw l-kelma sport, attività fiżika, kif għenik fil-ħajja tiegħek? Mela, ovvja l-ewwel ħaġa u l-lum li kbir ftit ukoll jgħinek il-mod fiżiku sewwa li tkun iktar fit, li tkun iktar flessibbli, l-martial arts fi ħafna training għall-stretching. Ġifieri dik huwa l-ewwel naħseb ħaġa li naħseb fiha jiena li għenek li bqajt f'kuntatt mhux intfajt id-dar ma tagħmel xejn, mela dik l-ewwel punt u mhix klixe hija bħal kull sport ieħor jgħinek f'ħafna benefiċċji llum għandna ħafna edukazzjoni fuq kemm importanti li tkun fit u jgħinek ukoll disciplina, nemmen ukoll illi tkun disciplinat, tkun reżiljenti, tkun jinnaf ikollok sitwazzjoni naqa' diffiċli fil-ħajja l-arti marzjali u hemm ħafna kif taf metodoloġija warajha jgħinek biex tikkumbatti ċertu affarijiet. M'intix invinċibbli sewwa la fil-ġlied u laqqas fil-ħajja, ġifieri kulħadd ikollu. Jgħinek ukoll biex tkun iktar konfidenti, self-confidence, kemm fil-ħajja tiegħek personali, fix-xogħol, u anka fit-triq, ġifieri ħajjejnek jekk inti jkollok konfront mhux li teskala mill-ewwel, ġifieri jiena qatt ma nagħlem li inti ikellmek xi ħadd u tieħ taqqa' ta' poni jew timbuttaħ, ħadd tipprova jidu jescalate sewwa. Xi dak kollha jgħinuk biex inti fil-ħajja tiegħek u llum li għadda ili involut ħafna, da żgur li jgħinuk f'dawn l-affarijiet. Kelli affarijiet fejn fil-ħajja kelli niddefendi ruħi wkoll. U mhux bil-fors tiġġieled, ġifieri li tuża idejk u saqajk ovvja. Imma li inti tajtara jien hemmhekk żammejt kalm, jiena ħriġt minna s-sitwazzjoni ma weġġajtx u ma eskalax l-affar u spiċċajna l-assa jew spiċċajna weġġajn. Ġifieri hemmhekk nemmen li jgħinek ħafna u waħda mill-vantaġġi prinċipali dawn l-affarijiet. Kemm huma popolari dawn it-tip ta' attivitajiet f'Malta? Jekk inħares fi żmien disajnijiet fin-90s, l-arti marzjali kienet l-ewwel ħaġa iktar fokat anke fil-klabs tara ħafna ġuventur. Illum l-ewwel ħaġa pożittiva ħafna nara jiena tara MX sewwa taħlita, ġifieri fil-klabb tiegħi hemm tfajliet żgħar, teens, hemm nisa kuleta u hemm ġuventur ovvjament. Ġifieri dik l-ewwel ħaġa li nara li l-aċċess tal-informazzjoni qiegħda tagħmel dan l-isport li mhuwiex mainstream bħal meta tgħid futbol pereżempju, illi jiġi aċċessibbli iktar għal kulħadd. Nemmen ukoll li sar iktar popolari, nies saru iktar l-ewwel ħaġa ewwel li jridu jkunu fit u kulħadd qed jinduna li tajjeb li tkun tista' tiddefendi ruħek u kif qed qabel mhux ġast fiżikament imma anke li tkun konfidenti li isma' jiena ara li xi ħaġa kapaċi niddefendi ruħi naf x'għandi nagħmel. Allura dan ċert li qed iżid l-interess u mhux martial arts kif edna u ħafna u tara anke fuq social media l-interess u żdied ħafna ġifieri jekk inħarsu naqra fil-passat żgur sar iktar popolari iktar segwit ngħidulek. Ekku. Ġieli tisma' ċertu idejat li forsi jkunu kemm xejn żbaljati dwar inti fil-fatt qed li ma nħobbx nuża l-kelma niġġieled, nuża l-kelma niddefendi. X'inhuma forsi dawn l-idejat li ġieli anke jkunu żbaljati li jkollhom in-nies hemm barra dwar is-self-defense u l-ewwel ħaġa li jagħmlek iktar aggressiv, li jappella n-nies aggressivi laqgħa xejn, anzi normalment min ifittex l-arti marzjali ikun irid ikun iktar komdu, iktar fit-triq u fejn jista' jinqala ġifieri żgur ma jagħmlekx iktar aggressiv, anzi jagħmlek iktar in control kemm tal-emozzjonijiet u kemm tal-azzjoni tiegħek. Misconception oħra li semmejnija li huwa ġest tal-irġiel jew għall-ġuventur, anzi il-bot minn hekk. Ukoll nisma li tkun għalek żgħira jien għandi teti pereżempju kbir.
mhux il-fatt, fint, ġifieri l-arti marzjali huwa proċess building blocks isu, mela inti jekk ħatibda ta' ċertu età ta' 30, pereżempju li m'intix kbir ovvja. Ħadd titgħallem bil-mod tiegħek sewwa għandek is-sillabu u ħadd titrejnja u l-għan tiegħek jaf ikun differenti minn tal-persuna taħdejk li forsi għandu iżgħar minnek jew l-età tiegħek u l-għan tiegħu huwa differenti. Ġifieri dik hija dawk huma żgur misconceptions kbar li nisimgħu il-ħin kollu meta tgħidilhom jien nagħmel l-arti marzjali jien nagħmel il-kung fu. Dawk huma naħseb the main ones ngħidu hekk. Jien naħseb il-punt li semmejt li dak li jkun jaħseb li ssir iktar aggressiv. Jien naħseb vera ma jreġix għax meta inti tara l-oriġini minn fejn ġew l-arti marzjali, jien naħseb iskom huma kalmi dawn in-nies. Ekku. Ma nafx ġifieri nixtejra żbaljata. Ma ġieli nirċievi pereżempju messaġġi minn ġenituri pereżempju, għandi t-tifel pereżempju, jekk ħajjiġi ħajkisser li d-daħi qed isawwat il-ħuħ, jieġi naqra mill-instructor ukoll ovvjament, ġifieri li inti ma tgħidilhomx jekk l-iskola xi ħadd kellmek, jiena hekk ngħidilhom pereżempju kellem lill-għalliema, kellem il-headmaster. Ġifieri imma mbagħad finalment meta inti darek mal-ħajt tiddefendi ruħek. Issa mbagħad importanti li wieħed ma jiskalax il-leġbietek imbuttak mhux ħadd tieħdaq ta' pont sewwa, ħadd approċċjah skont il-periklu kif ikun sewwa. Mela, nitkellmu ftit dwar l-akkademja li inti tmexxi, x'waslek biex tibda din l-akkademja? Mela, kif qed l-ewwel kont ovvjament student, u mbagħad ma' żmien għaddew ħafna snin il-ħadd il-livell ta' ċinturin iswed black belt kif ngħidulu bl-Ingliż, u kif klixja din hija klixja jgħidulek isma' ma lħaqt xejn tkun għadek qisek qed tibda, u hemmhekk isni right gap, right toqba jiena u għet isma kont għadni relattivament żgħir dak iż-żmien u għad nixtieq nagħmel xi ħaġa differenti u minn hemmhekk qisha bdiet l-akkademja illi għalhekk semmejnija self-defense għax l-iskop prinċipali kien li nipprova naqqad l-arti marzjali mad-difiża personali u nippruvaw naqduhom anke kif nagħmluhom mela tinżomm il-parti tradizzjonali, il-parti ngħidu hekk disċiplina u taqqada malan li inti tiddefendi ruħek. Dik qisu ngħidu bdiet l-ewwel idea. U bdejna minn hemmhekk, dak iż-żmien kont ma' ħabib tiegħi, bdejnija flimkien, u minn hemmhekk żvolġejna ovvjament għamilna korsijiet, ilħaqna areas differenti, gruppi differenti, anke ta' kollegi ġo uffiċini, u minn hekk għamilna naħseb l-arti marzjali iktar aċċessibbli għal kulħadd illum kif jgħidlek qabel qegħdin din is-sena 20 sena inna miftuħin 28 year, ġifieri għadna d-dejjin u nħarsu qudiem biex inkomplu. Kif kien dan il-vjaġġek ta' 20 sen ilu? I mean 20 sen ilu meta kont taħseb li ħata tiġi il-verità ma kontx naħseb hekk, ġifieri bdejna bi ftit studenti tnejn tlieta nara ritratti ġieli. Ikun hemm ups and downs, huwa bħal ħaj COVID kien nibes ħafna pereżempju, il-klabs kienu magħluqin bħal ħafna klabs oħra ta' ġifieri ma tgħidx isma' jiena ħanagħmel 20 sena tipprova ovvjament, dejjem tipprova tiftaħ u tara kif tista' tmexxi l-kelma. U illum għandna grupp ta' studenti varji, etajiet differenti, anka studenti antiki li forsi kellhom jifqu baqgħu nkuntatt ġifieri tista' tgħid ħloqna komunità żgħira. U ngħinu xulxin ukoll ġifieri. Dan hu punt ieħor li nħobb nafas naqra fuq u anke f'dan il-programm milli das-sens ta' komunità li joħolqu daw it-tip ta' attivitajiet. Ġifieri dan m'intix bil-forsa tibda l-attività fiżika, biex tkun f'saħħtek, imma da mhux la biex tirbaħ premijiet, la biex toqgħod tikser records, imma tibni grupp ta' ħbib ġodda, nukleju ta' nies li jinteressom l-istess affarijiet. Ġifieri l-aspett soċjali huwa vera importanti. Jiena pereżempju on the side nagħmel nom sewwa nħobb nom. Sewwa. Minix qed nagħmlu biex nilħaq xi premijiet, sewwa ġifieri qed nagħmlu bħala komunità, ntqajt ma' ħbieb oħrajn, qed nagħmlu għalija fiżikament, imma ġifieri mhux bil-fors meta tagħmel sport u x'inhu, ħadd tagħmlu kif qed tgħid eżatt inti biex tilħaq xi ċertu miri, kulħadd għandu miri differenti.
u dak li jkun issir taf nies ġodda kif qed tgħid inti jkun hemm komunità sew. So, inti semmejt iż-żmien tal-COVID li kien Ibes. però ma waqaftux, għax jiena rajt anke xi filmati. Le, dak iż-żmien jiena kont qed kelli ħafna studenti għadu żgħar ukoll, dak iż-żmien kelli t-tifla titriha miegħi wkoll, u konna morna online dak iż-żmien, konna nagħmilhom id-dar fil-bidu u kien suċċess. Għaliex, għax żammejt in-nies attivi kif taf. Il-Covid ħadd ma kien jaf kemm ħajjistendi u stendi ħafna. U żammejna il-klab ħaj in a way, tista' tgħid, ovvjament u komplejna. U bad meta niftakar ftaħna l-ftit żmien konna morna f'sala naqri kbar, niftakar konna milna t-tejp malad biex nżammu distanza, tiftakar sew, kważi żmien kważi tiftakar fih isu tad-daħ ukoll jew ċertu ma kien żmien illi ma qtajniex qalbna bqajna dejjin u kif qed qabel ir-reżiljenza importanti u hemm studenti li għadhom magħna minn dak iż-żmien u ġieli nixxeraw xi ritratti u nitqu ftit għandna ritratti group photos bil-mask pereżempju. Żmien li toħogos taħseb fih ukoll fl-istessin, fih naħan negattiv u fih il-pożittiv ukoll naraj. Però naħseb fir-rigward ta' sport u attività fiżika bil-kemm ma ngħidx illi xi ftit, għax naħseb kemm ħafna nies li inti ċertu attivitajiet isek ma stajx tibqa' tagħmilhom. Pereżempju ħafna nies li bdew il-ġiri, pereżempju dak iż-żmien. Ħafna nies li bdew daw l-outdoor classes, kulħadd imur jagħmel fitness postijiet differenti, ġifieri intom bdejtu tolqtu n-nies online dak li jkun jitħajjar jibqa' jiġi. Fattu għamilna żmien. Naħseb illi bda minn ċertu lat. Le, kien hemm pożittiv, dana kien hemm u anke meta mbagħad irġajna ftaħna ġew nies ġodda, kulħadd irid jagħmel sport, kulħadd irid joħroġ mid-dar. So kien hemm dak il-lat ukoll li kien pożittiv tista' tgħid sewwa. Nitkellmu Mark dwar l-akkademja li inti waqaft 20 sena ilu. Melek, forsi tispjegana ftit x'in il-ħidma tagħkom bħalissa hekk f'din l-akkademja. Mela aħna ikonna lezzjonijiet matul il-ġimgħa sewwa, konna sezzjonijiet għal-beginners u għal-studenti advanced, avanzati, dawk huma lezzjonijiet qisu fissi sewwa li konna matul il-ġimgħa, ikonna tnejn f'ġurnata u tnejn f'ġurnata oħra. U mbagħad matul is-sena jkollna jgħidulhom workshops, pereżempju riċentement għandna spiċċejna workshop immirat għan-nisa u mistaqsija li konna ta' spessi għaliex tagħmel kors ta' 3 sigħat 4 sigħat tan-nisa biss. Nifhem il-mistoqsija, ikun hemm ċertu nies li jkunu komdi biex jibdew ikunu beginners u jkunu għalihom. Ġifieri l-iskop huwa dak li inti qed tagħmel introduzzjoni żgħira taster biex bniedem jidħol fl-arti marzjali jew jibda jitgħallem jifhem il-konċett ta' kif tiddefendi ruħek, awareness daw l-affarijiet. Imbagħad minn hemm bniedem jista' jagħżel jew ikompli, jista' jkompli ma' klabb ieħor, ma' sport ieħor, jista' jieqaf u jista' jinkiteb magħna. Ġifieri dik hija ħaġa li konna. Ikonna wkoll private classes, ikun hemm min jippreferi jkun waħdu għal raġunijiet differenti, jkun hemm min għadda minn sitwazzjonijiet diffiċli. Kelli studenti li ikollhom forsi diffikultajiet ta' attenzjoni jkunu jippreferu jibdew waħedhom. Ikun hemm studenti li jibqgħu għaddejjem dal-isu lezzjonijiet u jkollok li jimbagħad day transit jimxu għal lezzjonijiet li jkollna għandna. Ġifieri dawk huma lezzjonijiet li jkollna matul is-sena b'mod regolari. Sewwa. U ovvjament jitqasmu ġifieri skont il-livell, mhux bil-fors skont l-età. Ġifieri għalkemm immaġina żgħar. Iż-żgħar aħna bħala tfal minn 6 snin il fuq ikonna, iż-żgħar ikunu fi klassi imma mbagħad meta ħajamlu training fiżiku ikunu għalihom ovvjament. Imma ġifieri aħna naqsmu l-klassijiet skont level, l-advanced ikunu għalihom u l-beginners li jkunu ilhom ġifieri qed nitkellmu xarej jibdew flimkien, jibdew jitalmu l-basics, il-bażi, il-forms, l-stances, il-breathing, ċertu passi, u mbagħad minn hemm ikonna eżamijiet kif ġieli tkellimna, u mbagħad dak li jkun jekk jaqleb advanced ikollu klassijiet li jkunu iktar iffokati biex dak li jkun javvanza bil-mod. U naf li punt li diġa semmejtu, pero tajjeb li nfakru li s-semmija tagħna li m'hemmx għalfejn li jkollok xi potenzjal kbir biex tibda dan l-isport. Le. Inti dan mhux sport li ħadd tmur bih pereżempju biex tagħmel competitions jew biex tagħmel ċertu Olympics pereżempju semmejna l-Olympics, huwa sport fejn ħadd tiddefendi ruħek, ħatibda bil-mod,
l-instructor ħajinduna ovvjament il-level li tkun inti u tibda tagħmel il-movimenti li inti komdu bihom, ħajkun hemm ovvjament ċerta bil-mod titla as you go along, però huwa importanti nifhmu li bniedem jista' jibda f'livell baxx tal-bidu ġifieri u jitgħallem bil-mod u jibda jħossu iktar konfidenti u mbagħad iktar ma tkun konfidenti titgħallem as you go along biex nispjega ruħi u ħatibda issir iktar fit, ħatidħol iktar fil-mentalità tal-martial arts, tħossib iktar lilek innifsek, kif tiekol, kif iġġib ruħek u minn hemmhekk huwa proċess sħiħ. Sewa. Inti semmejt li ġili kollok individwi li jiġu u jipreferu sessions weħidhom, forsi anke jkunu għaddew minn xi trauma huma stess. Kemm huwa importanti li inti bħala l-instructor tagħhom tkun viċin ta' dawn in-nies? Għandek jisek responsabilta wkoll. Viva. L-ewwel ħaġa jekk ikun dal-każ pereżempju student tara x'qed jispjegalek sew ħafna drabi jgħidulek huma ġifieri jiena dak li jkun tara meta huwa komdu u meta huwa komdu jispjegalek lan tiegħu jew għaliex qed jiġi jew lan jew x'ġaralu minn naf kelli każ qed niftakar fih persuna sabet ħallil id-dardi ġifieri każ diffiċli tispjegah, ovvjament, diffiċli ma tantx ikollok. Ekku, ma tkunx esperjenzajtu. U bad tittara l-istudent ikun hemm dik il-connection bejn l-istudent u l-instructor jew l-instructors u tara fejn irid jilħaq. Hemm min ikun irid iġib naqra konfidenza biex jgħajleb il-biża'. Hemm min ikun irid jipprova isma' jekk ikolli każ bħal da jiena x'ħan nagħmel. U kif forsi nitkellmu aktar qudiem mhux ġast li tagħti u timbotta u hekk, ġifieri hemm ħafna affarijiet li bniedem jrid ikun aware minnhom illi jpoġġi lilu nnifsu iktar safe, iktar safe. Sewwa. Apparti l-aspett fiżiku, kemm importanti wkoll dak mentali fil-martial arts u fis-self-defense? Importanti, l-ewwel ħaġa il-kelma ħanejda bl-Ingliż mindset, illi kollok mindset, l-istat tal-moħħ anke jekk ikollok konfront li inti tkun komdu, li inti tkun konfidenti, kif ħaġġib ruħek sewwa, ġifieri m'intix ħatoqgħod taħseb il-ħin kollu qegħdin hawnhekk se jiġri, imma ġieli jien nemmen ħafna fl-istint f'dawn l-affarijiet u l-awareness illi inti tkun taf se tħoss illi qiegħed f'periklu, tkun taf x'ħat għamel jew tgħid jiena hawnhekk jiġri jekk nagħmel hekk. Ġifieri dana kollu jorbot mal-istat mentali tagħna li nkunu komdi, li nkunu mhux qed ngħid stress free għax illum diffiċli tgħix stress free, imma tipprova tikkontrolla l-istress, tipprova tikkontrolla l-ħsibijiet. U di hija xi ħaġa li nagħmlu anke fil-lezzjoni meta ħanibdew nagħmlu ftit meditation biex inti jekk illek naqra ġurnata naqra hektik ix-xogħol jew id-dar tipprova tikkontrolla naqra u meta għandek dik is-sija u nofs tikkalma u tipprova tidħol naqra f'dak il-ħsieb biex dan. Ġifieri il-parti mentali hija parti kruċjali mill-martial arts, il-parti interna u l-parti fiżika ovvjament jorbtu flimkien ħafna. Issa ma nafx mistoqsija li forsi tgħidli isma' li għandi bżonn xi 3 programmi biex inweġġib hemmhekk forsi is-semmija tagħna li qegħdin jisimgħuna. Hekk kif inhu l-aħjar mod biex wieħed jiddefendi ruħu. Pereżempju, għandek eżempju, jiena mixja fi triq u ġejx ħadd ipprova jħodd lil handbag pereżempju. Mela, jekk assemmi hekk jiena l-ewwel ħaġa li kieku int studenta tiegħi ngħidlek tista' tieħi l-handbag tiegħu għax mhux worth it. Li noqgħod niġġera l-handbag eżatt. Ma jien nemmen jekk ikolli nagħmel lista. L-ewwel ħaġa hija l-awareness, ma nafx il-kelma bil-Malti, illi tkun taf x'inhu għaddej madwarek nara nies ġieli mixjin jien tfajliet ġeneralment headphones ovvja li s-sound qed jgħid ħafna. Tajli ma tix tisma' mużika u tgħix dejjem fil-biża' le. Imma tajjeb li nkunu ftit aware illi x'qed jiġri warajna bħal meta naqsmu triq. Miexi jekk għandek niedem viċin tiegħek, toqgħod naqra attent. Dik naħseb hija l-ewwel ħaġa. U li tkun aware għaliex tgħidli attak tista' żommu le hemmhekk bniedem forsi ġej jiġri fuq kurajtu minn qabel. Għandek dawk ftit sekondi iktar biex tagħmel reaction, biex tagħmel reazzjoni. Dik hija naħseb l-ewwel ħaġa li hija importanti. It-tieni ħaġa hija il-kontroll tiegħek, ġifieri li inti ma teskalax bil-fors qabel ħadd tiġi fiżiku, sewwa hemmhekk jekk tkun baġġejt fiżiku ħammur għat-tielet punt illi titrenja, huwa li tipprova deskala bil-kliem, ħadd tipprova żżomm id-distanza, dak huma affarijiet importanti li tipprova tikkontrolla s-sitwazzjoni qabel tiggrava. Issa, jekk ħadd tiġi għal konfront, ovvja,
naraw ħafna moves fuq YouTube u fuq l-internet, ovvjament ftit minnhom ikunu biex jagħmlu hype u jkunu tal-films. Is-sempliċi huwa li jaħdem malaj. Ġifieri din ngħidha wkoll l-istudenti hemm moves li nagħmlu għax nieħdu gost nagħmluhom, jew għax huma sbieħ, jew għax huma mort atletiku, imbagħad hemm il-moves li jaħdmu fit-triq. Mela di simple, ġifieri tattakka u taħrab jew tattakka u twaqqaf il-bniedem hija li taħdem. Better inti raġel, inti tfajla, inti mara, tfajla dik il-ħaġa. L-aħħar punt huwa li titrejnja ġifieri li tagħmel kors ta' sija. Kif għat l-ewwel huwa introduction, mhux biżejjed bħal kollox sewwa, għax nieħu salad illum ma jfissirx li qed nikol healthy, jew qed ngħix healthy. Ġifieri li żomm konsistenti u titrejnja u tipprova fuq martial arts differenti huwa importanti biex ma rridux ngħixu fil-biża sewwa, ma tajjeb li nkunu nafu x'inhu jaddej madwarna. U jiena dejjem ngħid ġifieri li tiddefendi ruħek huwa importanti għax il-ħajja hija prezzjuża sewwa. Inti semmejt li tuża anki l-meditazzjoni bħala parti mis-sessjoni tiegħek. Forsi nispjegaw ftit kif issir sessjoni ta' taħriġ tkun tinvolvi. Mela l-ewwel parti għandna warming up li ovvjament li huwa importanti kif taf qabel kull training li tagħmel warm up, so normalment nifokaw fuq stretching, fuq conditioning tal-ġisem, namlu sport, parti warm-up normali. Issa minn hemm konna żmien meta nkunu viċin l-eżamijiet, pereżempju bħalissa qegħdin viċin l-eżamijiet. Allura il-fokus ikun ħafna fuq is-sillabu, mela għandek studenti li ħajamlu l-eżami, mela hemmhekk nibdew naraw is-sillabu tal-istudenti, fejn għandek blocks, fejn għandek strikes bl-idej, fejn għandek bis-saqaj, u mbagħad għandek it-teknika fejn tiddefendi ruħek. Mela dawk jekk inkunu viċin l-eżami, il-fokus ikun dejjem fuq hemmhekk. Ikonna wkoll partijiet fej ikunu wara l-eżamijiet, per eżempju l-ewwel 4 xhur, fejn niffukaw iktar fuq affarijiet ta' difiża personali, allura immorru ftit iktar lil hemm il-missillabu, nagħmlu lezzjoni naqa' informali u nużaw weapons, per eżempju kontra armi, nużaw fej attakkat iktar minn persuna waħda, dejjem huwa training huma drills illi bniedem jagħmluh iktar konfidenti illi jekk ħajanqal għalek każ jista' jiġri ħin kollu kien tkun taf kif tiddefendi ruħek. Ġifieri, issa ovvjament il-lezzjoni tal-beginners tkun is-setja ta' mod ħatati ċans dak li jkun komdu, jibda jilħaq il-level, l-advanced konna lezzjoni speċifika l-advanced tkun naqra iktar immirata biex naraw li naraw l-affarijiet iktar avanzati. Okay. Semmejt l-eżamijiet, dawn huma eżamijiet minn bordijiet internazzjonali jew in-house? In-house, daw isiru in-house, isiru darbtej fis-sena fej studenti kemm beginners speċjalment jibdew jagħmlu daw l-eżamijiet biex jilħqu kif taf il-martial arts hemm ċintorini, jibdew mill-abjad u l-isfar u dejjem tilajn u dak l-istudent għandhom dik il-mira li iktar għalih personali narajjen illi ħajilħaq xi ħaġa mela għandu tir jgħid jiena f'xahar oħra għandu dak il-grading ħanuri l-aħjar li nista' nipprova nuri anke forsi jekk ikollok ċertu challenges biex tilħaq dak il-livell. Interessanti di tal-grading, jekk dejjem kelli kurzità, meta inti titla' l-ewwel kemm hemm grades? Hemm 7. 7. U hemm perjodu li trid tagħmel bej grade u ieħor. Tal-bidu jkunu 4 xhur. 4 xhur, 6 xhur. Meta mbagħad jiġu aktar avvanzati tiġi iktar hemm guideline tajt isma' sena pereżempju. Però inħallu aktar f'dak fidej l-istudent speċjalment jekk ikun adult illi jgħid pereżempju kell l-istudent riċentement kellu injury u għalli nipprefer nistenna 6 xhur oħra. U stenna 6 xhur oħra meta kien komdu u tħalli kif qed qabel hemm diskussjoni bejn l-instructors u l-istudenti u hemm iktar dak l-istudent kif iħossu komdu. U meta jagħmlu self-defense jiġifieri u inti biex tagħmel grading individual ikun l-eżami inti għandek l-eżami ikunu jekk tista' tagħmlu individual jew inkella jistgħu jkunu grupp ta' 3 jew 4. U mbagħad għandek l-ewwel parti s-sillabu u mbagħad il-parti fejn qed tiddefendi ruħek fejn qed tiġi attakkat minn persuni jew persuna u tiddefendi ruħek. Sew interessanti. X'inhuma l-attivitajiet li torganizzaw hekk matul is-sena fl-akkademja tagħkom? Mela, ikonna demonstrations, pereżempju ġieli jistidnuna kunsilli pereżempju biex nagħti eżempju tagħmel demonstration, ġieli jistidnuna postijiet, dawk ikonna
jiġu meta matul is-sena sewwa, dak huma affarijiet li jkollna. Aħna nħobbu nagħmlu niġu approċċjati ħafna kollegi per eżempju, uffiċini kemm jiġu għandna, riċentement kellna kumpanija tal-gaming, ġew grupp ta' parti mill-HR Initiative, fejn għamilnilhom fil-verità bdejna b'session waħda, interessaw ruħhom u għamilna 3, ġieli morna fl-uffiċċju jekk speċjalment ikollhom spazju, nagħmlu wkoll sessions ma' girl guides, għamilna sessions ma' skejjel, dawn ikunu matul is-sena. Dis-sena għandna 2 bukjati, waħda f'Mejju u waħda f'Ġunju. Kellna anke ġolu kandi, pereżempju, fej jaqdu l-istaff u nagħmluhom sessions, ġieli jkollhom għan partikolari, ġieli jkun just an activity, skont l-għan ta' dak li jkun. Daw ikonna minnhom ukoll. Kif qedlek nagħmlu workshops ukoll, fis-sajf norganizzaw għat-tfal billi jkun iż-żmien tas-sajf, so daw ikunu ishom along mal-lezzjonijiet normali tagħna. Ma' taħriġ tagħkom. Mela, antiċipajt li ftit il-punt li kont se nibda jekk minn sejra żball fis-sillabu tal-edukazzjoni fiżika fl-iskejjel sekondarji b'mod partikolari l-arti marzjali qed imsemmi. Kemm tħoss li għandu ikun verament parti integrali mill-kurrikulu fl-iskejjel? Le, jiena nħossi għandu jkun bħal hija skill, hija ħila li tajjeb li konna mhux biex nitalmu niġġieldu sewwa, ovvjament l-inqas ħaġa li rridu. Imma li titgħallem tiddefendi ruħek, li tinduna konfront anke bil-kliem kif tista' tissolvih, kif tiddeskala, diskelate, daw l-affarijiet jgħinu. U bad ukoll ħandaħlu l-element fiżiku, l-element ta' kompetizzjoni, l-element ta' reżiljenza, dawk huma importanti. Ġifieri nemmen illi għandu jkun hemm bażiku, ġifieri xi ħaġa basic illi self-defense isma' inti tiddefendi ruħek, kienna każijiet ovvjament fejn ġraw, mhux ħajsolvi kull problema, jiena dejjem ngħid ħadd huwa Superman jew superhero sewwa, però jgħin ħafna nemmen jiena. Ekku, anki mill-aspett fiżiku kważi din it-tip ta' attività fiżika tolqot il-aspetti differenti ta' fitness. Semmejt il-flessibilità, m'għandek ukoll reaction speed. Għandek reaction speed, dak li jkun jista' mbagħad jittransferja daw il-fitness components kollha anke għal sport ieħor. Ekku. Le, jista' jkun parti kif qed tgħid inti tagħmel sport, ikollok sport main jew u dan ikun sport sekondarju. Hemm ħafna jagħmlu hekk ovvjament. Mela, il-viżjoni tiegħek għall-akkademja fis-snin li ġejjin. Mela għandek summary ta' dawn l-20 sena issa quddiem. Le, l-iskop naf li ħanistem ovvjament li nibqgħu għaddejjin, illum hemm studenti li laħqu livelli avvanzati li qed irrawwimhom biex ikunu instructors ukoll, mela għandek dik is-sens ta' purpose jistu jiena bħala bniedem individwali hemm jiddefinik bħala bniedem li qed tgħallem studenti jsiru iktar individwali, iktar konfidenti, ġifieri u inti x'kif tara, jekk inti ħajkollok instructors oħrajn li qed jgħinu, ħajatu idejat differenti kif jien meta kont ma' l-instructor tiegħi tajt idejat differenti. Ġifieri nibqgħu bażikament tagħlem l-istess viżjoni, però ovvjament nipprova nara kif tista' dejjem taġġorna ma' żminijiet għax il-ħajja dejjem tinbidel anke il-fibra tas-soċjetà ta' Malta qed tinbidel ġifieri u tevolvi minn hemm. Ġifieri jiena nħares il-qudiem li nibqgħu għaddejjin, nibqgħu nħarsu qudiem nilħaq kemm jista' jkun nies u nagħmlu iktar aċċessibbli martial arts mhix xi ħaġa elit illi ftit nies iridu jagħmluha. Dak naħseb. Okay. Mela, wasanna biex nagħlqu il-programm. Forsi l-parir tiegħek lil min qiegħed isegwina u forsi mħajjar illi jitħajjar għall-arti marzjali u għas-self-defense. Kif edna f'din l-intervista, l-arti marzjali hija xi ħaġa li jista' jagħmilha kulħadd, jien nemmen li kulħadd għandu jkollu l-inqas bażi ta' arti marzjali biex ikun kapaċi jiddefendi lil nnifsu, ikun jaf kif għandu jagħmel reazzjoni jekk jinqala xi ħaġa kif qed qabel mhux bil-fors li tiddefendu rek bl-idej u bis-saqaj u bil-ġlied biex niftehmu. Ġifieri dik hija l-ewwel ħaġa. Kif qed tgħid inti tajjeb l-isport huwa importanti ħafna
kemm għall-lat fiżiku u anke għall-lat mentali li tirrilaksja li taqta' naqra mix-xogħol, mid-dar, mill-familja, mill-affarijiet tal-problemi kollha. So, u kif qed qabel inħobb ngħidha li l-ħajja hija prezzjuża u li tkun kapaċi tiddefendi ruħek. Nara kruċjali, jiena forsi bajis vera, ma nara kruċjali li tkun taf tiddefendi ruħek u dina għaw min jgħidlek ma noħroġ barrijiet ta' jew ma mmurx hemm. Argument ġlieda jista' jinqala anywhere, kullu kien, anka tkun msifer sfortunatament, ġifieri mhux għax Malta biss, so tajjeb illi nkunu kemm jista' jkun kapaċi li mhux li ngħixu fil-biża' dejjem imma li nkun kapaċi ndefendu ruħna. U fejn jistgħu jagħmlu kuntatt magħkom? Isibuna fuq social media kważi kollha Malta Self Defense Academy u jistgħu jagħmlu kuntatt magħna minn hemmhekk u mbagħad nigwidawhom forsi jiġu iżuruna aħna qegħdin bbażati bil-Kikara l-erja ta' Flerdeli kwajt faċli ħafna biex tasalu anka biex tipparkja relattivament faċli. Dik importanti. Ħdej postijiet oħra, kwajt. Sajja ta' qalbu. U għana post ċentrali biex tilqu minn Malta u komdu. Ok. Grazzi ħafna, Mark, żgur li kienet ta' interess għas-semmija tagħna u nispera li ħajjarna uħut minnkom biex issa li qed joqrob ukoll l-istaġun tas-sajf titħajru